L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta wettqet xogħol estensiv ta' qoti ta' wiġdiet bit-tarmak fi triq ewlenija li tibda mix-xatt tal-Gżira u tibqa' sejra sal-inħawi tal-Balluta f'Taslima. Dawn ix-xogħlijiet fosthom kisi bit-tarmak koprew medda ta' 5 kilometri ta' toroq u saru b'investiment ta' 830,000 euro. Il-kap ta' taqsima tal-manutenzjoni tat-toroq ta' Infrastruttura Malta Lorenz Darmanin semma kif il-ħaddiema ltaqgħu ma' diversi ħsarat f'dawn it-toroq, fosthom ħofor fondi li kienu ta' periklu għal kull min jgħaddi minnhom. Il-ħofor tant kienu fondi għaw li anka motur, speċjalment, iktar gravi minn karozza, għax motur tista' taqilbu, tajru periklu kbir li jista' joħloq inċident u anka inċidenti oħra. Huwa semma kif l-Aġenzija fi ftit jiem matul il-jiem rnexxielha tagħmel it-tiswijiet kollha meħtieġa bil-għanni jitneħħew il-perikli kollha. L-intervent tagħna kien li nillevellaw it-triq kemm jista' jkun biex nneħħu l-ħofor bekk inkunu qegħdin nevitaw il-periklu kemm għas-sewwieqa u kemm għal min ikun qed jaqsam it-triq. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Burge għal Mawa News kif il-Gvern ħa azzjoni immedjata mill-ilment tal-Kunsill Lokali ta' Taslima u wetta x-xogħlijiet neċessarji. Ma stajniex inħallu triq prinċipali, triq illi għandha importanza ekonomika bħal din mix-xatt tal-Gżira ta' Sliema san-naħa tal-Balluta 5 kilometri. Kienet f'sitwazzjoni diżastruża. Intlabna mill-Kunsill Lokali b'maġġoranza nazzjonalista sabiex nintervjenu u allura rajna kif 50 ġranet matul il-lejl isir xogħol ta' wiċċ ġdid sakemm eventwalment ukoll jasal iż-żmien illi nibnu t-toroq ta' Taslima wkoll. Huwa semma kif fil-futur qrib ser isiru xogħlijiet infrastrutturali fit-toroq ta' Taslima fosthom fi triq it-Torri, fi triq il-Kbira, fi triq Manuel Dimek, kif ukoll fi triq Arturo Merċieqa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.